Min meta faqqa l-iskandlu Pagi PN, il-kap tal-Oppożizzjoni kien qed jispikka għal mod kif beda jaħrab il-mistoqsijiet jew saħansitra ma jgħidx il-verità meta jwiġibhom. Iżda wara li fit-tmiem il-ġimgħa nqabad li ma qalx il-verità dwar l-ammont ta' flus li rċieva mingħand id-DB u sussidjarji tagħha, iddeċida li jibda jwaħħal f'Joseph Muscat. Mistoqsi jekk hux se jippubblika l-invoices la darba jrid igiddeb lil Malta Today, Simon Busuttil qal li għandu jippubblikhom Joseph Muscat. Se tippubblikhom l-invoices Dr. Busuttil biex forsi tgiddeb lil Malta. Joseph Muscat, mela għaliex. Iżda dawn l-invoices għandu qegħdin u mhux għand Joseph Muscat. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat kien żvelat li l-invoices folots għal flus li l-Partit Nazzjonalista kien qed jieħu għal pagi ta' Rosette Take u Brian St. John kienu qed joħorġu fuq Malta Health Caterers u Sky Gourmet. It-tnejn huma sussidjarji ta' DB Group u m'għandhom bżonn ebda riklam għax il-klijent tagħhom mhuwiex il-pubbliku. Għalhekk ir-relazzjoni kummerċjali li semma Simon Busuttil ma teżistix. Quddiem dan l-iskandlu li ħakem lil Partit Nazzjonalista spikkaw it-tweġibiet ta' deputati nazzjonalisti. Min b'mod u min bieħor kulħadd farfara minn fuq spallejh. Rajthom l-invoices ta' Sky Gourmet u Malta Healthcare? X'narom nagħmel l-invoices ta' Sky Gourmet. Rajthom l-invoices ta' Sky Gourmet u Malta Healthcare? Rajthom l-invoices ta' Sky Gourmet u Malta Healthcare? Sinjura m'għandi ebda kumment ġentik. Thank you. Tippubblikhom Simon Busuttil invoices? Qed ngħidlek, Sinjura, m'għandix kumment ġentik.